Għaddejjin b'ritmu tajjeb ferm ix-xogħlijiet ta' restawr fuq il-faċċata tal-Knisja magħrufa bħala ta' Ġiesu fil-Belt Valletta b'investiment ta' 300,000 euro. Waqt żjara lill Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici jagħmel lix-xogħlijiet ta' restawr intqal li l-ħidma fuq il-faċċata ta' din il-Knisja unika bdiet f'Ottubru li għadda u minn dakinhar diġà sar progress kbir sabiex elementi li kienu qed jagħmlu l-ħsara lill-faċċata jitneħħew. Ix-xogħol ta' tiswija u manutenzjoni li qed isir fuq il-post għandu lan li jagħti lura lil dan il-monument storiku l-integrità estetika u viżwali tiegħu. L-interventi jinkludu xogħlijiet ta' tindif u tibdil ta' ġebel fost l-oħrajn. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret bħala parti miż-żjara, ġie spjegat li din il-Knisja għandha rabta speċjali mal-poplu kollu, mhux biss għar-residenti tal-Belt Valletta. Dan huwa l-każ għax il-Knisja ta' Ġiesu kienet kruċjali fit-twaqqif ta' tradizzjonijiet marbuta mal-ġimgħa l-kbira li għadhom jiġu ċċelebrati sal-lum. Il-Ministru Owen Bonnici stqar li permezz ta' dan ir-restawr il-Gvern qed jibgħat messaġġ ċar li r-restawr tal-wirt storiku ta' pajjiżna huwa kruċjali wkoll għall-kwalità ta' ħajja aħjar. Ir-restawr tal-wirt storiku huwa parti essenzjali mill-ħidma li qed nagħmlu f'dan is-sens għaliex iktar ma jkollok wirt patrimonjali irrestawrat l-ewwel nett tkun qed tissalvagwardja r-ruħ ta' pajjiż sħiħ. U t-tieni nett aħna nkunu qegħdin nagħtu esperjenza aktar b'saħħitha lill-viżitaturi li jiġu jarawna u lill-familji fuq kollox Maltin u Għawxin li jgħixu hawnhekk. Ix-xogħol patrimonjali li qed isir fuq il-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt hija prova ta' dan. Intant One News tkellem ukoll ma' Patri Ramon Farrugia li qal li din il-Knisja Franġiskana li hija wkoll xogħol tal-perit Ġilormo Kassar kienet fi bżonn urġenti għar-restawr. Dan minħabba li apparti li din il-binja hija parti mill-wirt storiku Malti, hija wkoll post għat-talb u għall-qalb ħafna nies li jżuruha. Ix-xewqa tagħna kienet li dan il-post li kien mitluq għal ħafna snin jingħata id-dinjità tiegħu lura, jgħin lin-nies li jiġu hawnhekk biex jitolbu biex jidħlu f'relazzjoni tagħhom ma' Alla. Huwa parti wkoll minn proġett estensiv ta' restawr qed isir mhux biss fuq il-barra tal-Knisja manka fuq ġewwa u anke fil-kunvent. Ix-xogħlijiet huma mistennija li jitlestew sa Jannar tas-sena d-dieħla.